Il-Partit Nazzjonalista nefaq il-miljuni fil-każini tiegħu. Fil-każini tiegħu. Aħna għandna każini kollhom kien. Ma Malta kollha tal-Partit Nazzjonalista. Taf ta' min huma l-każini tal-Partit Laburista? Taf? Tal-partitarji minn għalija? Tal-Partit Laburista. Il-każini tal-Partit Laburista. Huma proprjetà tal-partitarji? Tagħna iva. Tal-Partit Laburista taf ta' min huma? Proprjetà tiegħek għax meħudin mingħand il-gvern. Dawk fil-maġġoranza tagħhom għandhom iktar minn 22 proprjetà. 22 proprjetà. Illi huma meħudin Meta rnexxilhom jaħduhom? Fis-sebgħiniet. Illi huma dawk kien ikollok dar inti, Santa Venera, nsemmuhom ta' Spinola, ir-Rabat. Jiġi fuqek il-gvern jagħmellek requisition joħodilek u jtijak il-Partit Laburista. Birżabuġa. Issa daw is-sidien qed ifittxu l-gvernu, U x'inhu jiġri? Tieni ċans John. Il-gvern qed jinstabħati li kiser ir-regoli u int qed ikollna nħallsu l-multa, qed ikollna nħallsu l-kumpens lil dawk il-familji. Il-Partit Laburista. Ħażin, ħafna ħażin. Tieni ċans, ħanamel challenge għax inti qed tgħid li jaraw keluf. Ħanamel challenge, mela se jarawna luf. Mela ħanamel challenge żgħir il-Partit Laburista. Ara jrix nitkellmu dwar il-finanzjament tal-partiti politiċi. Però l-ewwel jirritorna l-każini li ħamminant in-nies, li ħamminant il-gvern lura lill-ċittadini. Ejja, nibdew minn hemm imma ħalli niġġelha fil-playing field. Mela tieni ċans. Nista' nara x'qed tifmek sew. Mela aħna biex trajna l-każini tagħna kellna nixbru mingħand in-nies. U d-djar jiswew il-flusu. Aħna għandna każini r-Rabat li huwa enormi pereżempju. Tajbek, il-Partit Laburista mhux hekk, il-Partit Laburista kien hemm dar ir-Rabat ċentrali ħada u flok għamilha librerija għamilha każin. Itti allura l-gvern, il-Partit Laburista. U iċ-ċirkostanza issa allura x'inhi? Li n-nies mant min ittieħdu dawn id-djar. Qed ifittxu l-gvern. Kemm minnhom daw il-każijiet? Hemm ħafna minnhom dak każijiet. Qed jerbħu u mbagħad jħallas iċ-ċittadin. U jienu inti inħallsu t-taxxi, tajjeb hekk, iżgolli kera, inħallsu t-taxxi. L-Australia Hall. Għajdu jitkellem il-Partit Laburista dwar l-Australia Hall. L-Australia Hall Pembroke, ta' dina kienet storika tal-ewwel gwerra dinjija. Hall kbira storika kien hemm l-Australia Hall, ir-Raffles ma nafx tiftakrux inti. U l-Victoria Pub. Daw kienu ħadu għamlu dil fis-sebgħinijiet ċedew proprja tal-Marsa u ħadu di. U ħallew abbandonata snin, kisru l-kuntratti kollha. Di ma kellix dawl. U ballex qabdet. Mhux darba qabdet darbtej. Allura niżlet fl-iskedar. Imbagħad sar in-negozju. Tella l-Partit Laburista irranġaw l-affarijiet. Mill-ewwel kif tela Muscat, irranġaw l-affarijiet biex il-Partit Laburista jkun jista' jinnegozjaw. U llum innegozjaw mas-settur privat. Ejdlu jgħidilna l-Partit Laburista, għax aħna daw l-affarijiet m'għandniex hu. Mhux bil-forsi kollok il-problemi finanzjarji jekk inti meta tlift mill-gvern. U jiena aħna qaskedna biex inħallsu l-pagi. Aħna milna 4 xhur minn l-pagi. U bqajnem. Mela, il-riforma li tagħmel xi tkun. Dina naqbel miegħek li dawn huma affarijiet atroċi. Mhux atroċi. Il-Partit Laburista jrid jiġi level playing field qabel jibda jitkellem dwar il-finanzjament tal-partiti politiċi, mhux jibqa' jibbenefika mill-palazzi tan-nies is-siġġiewi. Kif se jagħmel? Ġviri, inti taħseb li għandu jirritorna daw l-assi tiegħu? Mela, jirritorna l-assi mhux tiegħu, jirritorna l-assi tagħna lura lill-istat. U l-gvern jiddeċiedi x'għamel l-istat huma ta' nies privati qed ngħidu. Hemm min huma ta' nies privati u hemm min huma tal-gvern. Meta jagħmel hekk il-Partit Laburista jiġi fuq il-mejda u nitkellmu. Ma jistax ikun tibqa' di l-isbilanċ demokratiku ta' xi ħadd miljonarju. Tajjeb? U partit illi jonfoq il-flus kollha biex iżomm daw il-każini, illi trid inti trid issa l-eluf biex iżommhom, xtrajna l-miljuni biex nofquhom. Allura aħna jkollna nkomplu nitqanna u speċa b'sistema ħażina sama daw il-ġigwazi, kif se jsir, kif ħassir? Jiena ngħid illi għandu jkun hemm riforma u l-riforma dwar il-finanzjament tal-partiti li bdiet niftakar il-Dolores Kristina, ara kemila illi bdiet. Però naħseb illi il-Partit Laburista jrid jagħti l-akbar eżempju hija il-proprjetà. Għax aħna fuq partiti qed nitkellmu mhux fuq spekulaturi tal-artijiet. Mela, tlaqna?